Ġurnata wara l-oħra l-konsumatur Malti qed ikompli jaffaċċa iktar żidiet fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Biż-żidiet ivarjaw minn 10 ċenteżmi sa aktar minn 80 ċenteżmu. Diversi kumpaniji li supplixxu l-ħobs kellhom jollu l-prezz minħabba żieda fil-prezz tal-prodotti li jużaw biex jagħmlu l-ħobs. Sitwazzjoni simili qed tgħaddi minnha kumpanija lokali li tipproduċi prodotti tal-ħalib. Din iż-żieda fil-prezz tal-prodotti qed tiġi wkoll minħabba li hemm nuqqas ta' prodotti importati minn barra minn Malta, kif ukoll minħabba l-prezz tal-merkanzija. Dan kollu qed jitfa' pis fuq diversi familji hekk kif bil-paga tagħhom mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Il-Partit Nazzjonalista diġà offra diversi soluzzjonijiet kif din il-problema tista' tissolva, iżda l-Gvern qed jibqa' ċass. U fil-waqt li l-Prim-Ministru ammetta li l-ħajja qed togħla fl-ebda ħin ma ta' soluzzjoni ta' kif se jindirizza din il-problema qed taffettwa lil diversi familji ħaddiema u pensjonanti. Qalbis li qed jiġġieled l-għoli tal-ħajja bil-qawwa, iżda s'issa ħadd ma jaf kif. Inti saqsejtni jekk aħniex beħsibna nagħmlu xi ħaġa biex inrażnu l-inflazzjoni. Diġà għamilna. U għamilna bil-qawwa ħafna. Din iż-żieda fl-għoli tal-ħajja issa narawha għal dawn l-aħħar xhur hekk kif kienu reġistrati żidiet fil-prezz tal-ħobs, il-butir, prodotti tal-kura personali u anke mediċini. B'ħafna qed iraw iż-żieda ta' euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa li tal-Gvern ta' Robert Abela fl-aħħar budget bħala daħqa fil-wiċċ.